L-Awtorità Maltija għall-logħob kompli tiżżid l-ispezzjonijiet. Dan għax l-infurzar ta' regolamenti huwa kruċjali għall kredibilità ta' dan is-settur illi fir-rapport annwali għas-sena li għaddiet wera illi reġa' kiber u mistenni jkompli jikber. Jirriżulta li fl-2016 l-MGA għamlet 11,759 spezzjoni, fosthom f'każinons u ħwienet tal-logħob li huma liċenzjati mal-istess awtorità. Meta mqabbel mas-sena 2015 l-Awtorità tal-logħob żiedet l-infurzar bi 3,609 spezzjonijiet. Riżultat ta' dawn l-ispezzjonijiet l-Awtorità sospendit 6 liċenzji, filwaqt li kkanċellat 21 liċenzja u nħarġu 36 multa amministrattiva. Dominic Mikallef, uffiċjal tal-infurzar fih dan l-Awtorità, spjega x'ħidma ssir sabiex jiġi assigurat li l-operaturi qed joperaw skont il-liġi. Ħafna minnhom dawn jiġu kanċellati għax ma jkunux qegħdin joperaw skont il-liġijiet. Jiġifieri insibu ċertu breaches, jiġifieri offiżi li dawn imorru kontra l-liġi u wara taħdidiet mill-operatur meta naraw li l-operatur ma jistax jerġa' jiġi jew fuq saqajh ikollu problemi jista' jkun problemi finanzjarji u ġeneralment il-proċedura hi li l-ewwel nissospendu qabel ma mmorru għall kanċellament tal-liċenzja. Mikallef spjega li l-Awtorità taħdem jitfit mal-Pulizija meta waqt xi superviżjoni jinstab reat kriminali. L-iktar li jkollna fuq dawn huma fejn operatur jista' ma jħallas lill-plejers. Mela allura hemmhekk għandek reat ta' miżappropriazzjoni. Ovvjament dak ir-reat ma nistgħux investigawh aħna għax m'għandniex il-poter li ninvestigawh u allura mbagħad ngħadduh nagħmlu rapport il-Pulizija biex jinvestigat min-naħa tagħhom. Spjega kif il-liċenzja tiskadi wara 5 snin u jekk l-operatur ikun irid ikompli jaħdem f'dan il-qasam irid jerġa' japplika mal-awtorità u jerġa' jsir due diligence. Fil-fatt, filwaqt li l-Awtorità tal-logħob hija determinata li tattira lejn Malta aktar kumpaniji tal-gaming, dan isir dejjem wara skrutinju serju biex Malta iżżomm postha bħala ġurisdizzjoni kredibbli.